Fil-Partit Nazzjonalista mitaqta xejn il-pressjoni biex Mario De Marco jirreżenja u fil-waqt li fuq ġewwa qed jitkellmu ħafna fuq barra qed jidher l-iktar Simon Mercieca. Kliem Mercieca qed ikun minn fuq u appoġġjat minn dawk qrib Beppe Fenech Adami. Wara artiklu l-ġimgħa li għaddiet jitlob biex Busuttil jagħti daqqa ta' sieq il-barra lil De Marco, din id-darba l-awtur tar-rapport tat-Telfa tal-Partit Nazzjonalista saħaq li qabel isir dan il-Partit Nazzjonalista mhux se jkun kredibbli jitkellem dwar il-Panama Papers. Fil-waqt li jerġa' jgħid li l-mozzjoni ta' sfiduċja fil-gvern saret f'mument żbaljat, Mercieca jtenni li l-Oppożizzjoni trid tiffaċċja dak żvela dwar De Marco. M'hemmx dubju li l-Oppożizzjoni qed tibża li din hija l-quċċata ta' blokka silġ, jikteb Mercieca. Jew aħjar kif jgħidu bl-Ingliż the tip of an iceberg. Mercieca jgħid li isem De Marco se jitfaċċa kull darba l-gvern jista' jkun daru mal-ħajt. Għax fi kliem Mercieca, De Marco diġà nqabad fuq sieq waħda. Il-verżjoni tal-fatti ma tikkonvinċix, żied Mercieca, opinjonista użat ħafna mill-Partit Nazzjonalista. Jgħid li f'dinja reali l-iskuża li f'ħames snin ma ħallas tax-xogħol ma tagħmilx sens. Normalment kuntrattur jitlob parti mill-pagament meta x-xogħol ikun għaddej. Dan għall-ispejjeż tal-materjal u l-ħaddiema għal Mercieca li jiddiskrivi l-iskandlu De Marco bħala wieħed serju. Iżid li biex l-Oppożizzjoni tkun kredibbli meta tagħmel il-każ tagħha, Mario De Marco għandu jirreżenja minn viċi kap, filwaqt li jżid li jekk jagħmel hekk ikun qed jammetti ħtijietu u allura jkun irid jagħmel bħal ġew kassar u jirreżenja mill-Parlament.